Minkeja li flapert Simon ta' tal-impressjoni li għetji prova jiddistakka ruħu minn Ostingat, il viċikap kaptijaw Beppe kadami din il-ġimal ta' Amalex, Ministru Nazjonalista. Din il-ġimal stess Beppe Fenekadami kadami dikjara l-konvinzjoni morali tijaw li Ostingat u għabnidem nadif. Għammu nadif il Il-ġurnal il-lum jizvela kif il vici tal-Partit Nazjonalista Beppe Fene Kadami zamil kuntat ma l ex ministru Ostingat u diriċentament marru jiklu fl Dinja prova tal-ħbiberija kbira bejn dawn iż żewġ persuni. Kien Ostingati li ja poġġa li l beppe Fene Kadami fit telliqa għal vici Kap tal-Partit Nazzjonalista. il relazzjoni bejn għatu l-Familja Fene Kadami tmur lura snin Ostingat kien is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fi li Edik Fene Kadami kien il-Kap tal-Partit. Fenekadami kien imbuttaħ biex joħroġ għall-elezzjoni Ġenerali u fl l akkożjoni li kellu ħatar l-għat pala Membru tal-Kabinet. Fl-isfon dan kollu l -kap tal u tal-Partit Nazzjonalista min buzuttil id-distakka ruħu min dak li għamil ostingat fil-passat u jajt li ma jirċa soċa ruħu ma donazzjoni ta' 1000 euro li ta' George Farrugia lil-gat.